flimkien ma' Kane Side li flimkien miegħu wkoll kif nagħmlu anke meta jkun nitkellmu fuq lob responsabbli naturalment l-Aġenzija lob responsabbli li permezz tagħha kemm jista' jkun inwasslu l-messaġġ li wieħed għandu jilab lob però ikun ikkontrollat. Kejn insellimlek u grazzi bħal dejjem. Grazzi lilkom, nsellem lit-tim kollu ta' Kalamita u proset ta' xogħol li tagħmlu ta' kuljum. X'inhuma l-modi kif persuna għandha tikkontrolla l-imġiba tagħha fejn jidħol lob tal-azzard? Ġifieri fejn għandna ngħidu isma' dan ikkontrollat u nagħmlu anke distinzjoni bejn dak li ma jkunx ikkontrollat. Sewwa, bħala fondazzjoni kif dejjem nirrepeti, aħna maħniex kontra il-lob rikreattiv, il-lob ta' divertiment. Il-fondazzjoni tidħol meta dik il-persuna li tkun qed tilab ma timxix mal-linja ta' kontroll. Linja ta' kontroll kemm finanzjarja u kemm ta' budget. Issa, il-modi kif persuna tista' tikkontrolla l-imġiba tagħha viżavi dan il-vizzju tal-lob, jiena nħobb niddiskrivija hekk. Persuna tagħmel daqsxejn ta' eżerċizzju żgħir. Taqbad daqsxejn ta' karta u pinna u tibda tniżżel il-paga tagħha fix-xahar u tagħmel dak li ngħidulu money management fejn skont il-paga tagħha tara id-delizzji varji li hija tħaddan fosthom id-delizzju tal-lob u tniżżel kemm fix-xahar tagħmel limitu finanzjarju ta' kemm tista' tonfoq fid-delizzju tagħha. Mhux biss limitu finanzjarju iżda nirrepeti limitu ta' ħin ukoll. Jekk persuna tista' tagħmel limitu ta' satejn kull weekend li tmur il-każino tilab, importanti immens li timxi ma' dak il-ħin u timxi wkoll mal-limitu ta' kontroll finanzjarja tagħha. Jekk hi tista' tħallas €50 u tilab b'mod ta' divertiment rikreattiv, fair enough. L-ar ħaġa li tista' tiġri li minn dawk il-50 nitilgħu għal 100, nitilgħu għal €200 u l-ħin nibdew inżiduh ftit ftit. Fejn hemmhekk nibdew niftħu it-tieqa bil-mod il-mod jista' jkun għal vizzju patoloġiku tal-lob. Fejn inti tibda tagħti importanza biss għal lob. Issa hemm dan l-eżerċizzju mhux biss tajjeb fejn nagħmlu kontroll ta' budget u kontroll ta' ħin, iżda wkoll persuna tista' tpoġġi daqsxejn bil-qiegħda u tiftakar daqsxejn fis-sitwazzjonijiet u fil-ħsibijiet li iwaqqawha għall prattika tal-lob u kemm jista' jkun tibda tevita bil-mod il-mod jekk hi qiegħda tbatem il-problema, tevita bil-mod il-mod dawk is-sitwazzjonijiet li normalment iwaqqawha biex jitmur tilab. Ovvjament stick to your limit, morru ħudu pjaċir, l-importanti li l-lob ma jsirx priorità. Il-lob qatt m'għandu jkun on the number one checklist. Għandna l-familji tagħna, għandna l-ħajja soċjali tagħna, għandna x-xogħol tagħna. Importanti li għandu preċedenza għall-affarijiet l-aktar importanti u l-aktar li jagħtuna valur, Marisa. Xaqt insaqsik ukoll għax jiena nemmen ħafna illi forsi min ikun ibati bl-alkohol, min ikun alkoholista, ħajmur id-dar f'sitwazzjoni li kun jidher li xorob pereżempju u tagħmilha kuljum. Min ikun ipejjeb għax jagħmlu riħa tas-sigaretti pereżempju, min ikun għandu l-vizzju ta' droga ħadd induna, ġifieri anke mill-mod mill-imġiba tiegħu. Però l-lob qisu moħbi fis-sens illum anke kont tal-bank huwa xi ħaġa sikura, ma sax tmur tiċċekkja dak li jkun x'għandu flus il-bank jew ħadhomx. Ekku. Kif wieħed anka jista' jasal li individwa li l-problema ġejja mill-lob u ma tkunx mistejt il-qih mbagħad għax imbagħad hemmhekk ħadd induna. Sewwa, il-vizzju tal-lob huwa vizzju li iva m'għandux dawk ir-reperkussjonijiet fiżiċi li ħadnu vizzijiet oħrajn. Biex persuna tmiss il-qieħ tgħaddi minn proċess gradwali. Bil-mod il-mod pass pass ma tmiss il-qieħ mill-ewwel. Importanti nerġgħu mmur għall-eżerċizzju li semmejt fil-bidu li persuna kważi mhux il-vizzju tal-lob biss, mhux il-delizzju tal-lob biss għax persuni għandhom diversi delizzi. L-importanti li persuna tiċċekkja lilha nnifisha gradwalment. Jiġifieri dan l-eżerċizzju li tagħmel budget li
tikteb kemm għandha tqatta' ħin il-kazino, dan tagħmlu b'mod repetut, mhux tagħmlu darba, jiġifieri biex tikkontrolla l-imġiba tagħha anke viżavi id-delizzju tagħha. Persuni li għandhom problema tal-lob tal-azzart, x'sinjali juru? Tkellimna anke fuqha, forsi ftit hemm dawk is-sinjali, kif wieħed jista' jindividwa? U l-lob huwa relatat ma' vizzi oħra, pereżempju innaf dak li jkun forsi jixrob għax iħossu mistħi. Issa, il-lob jista' jkun ġej minn xi tip ta' karattru? Iva, normalment vizzju jwassal għal ieħor problema, twassal għal problema oħra. Jiena dejjem infakkar lin-nies hemm barra li meta imorru biex jilagħbu u jieħdu pjaċir kemm jista' jkun ma jkunux la taħt l-effett tal-alkoħol u lanqas taħt l-effett ta' droga. Għaliex? Għax importanti li l-persuna f'dak il-mument tant kritiku tal-lob tal-azzart fejn inti waqt il-lob tal-azzart qed tirriskja flusek, importanti li inti tkun qed tikkontrolla l-imġiba tiegħek innifsek u ma jkollokx xkiel f'dak il-kontroll. Iva, il-vizzju tal-lob iwassal għal problemi oħrajn. Mhux problemi ta' vizzijiet biss, imma problemi wkoll insemmija minn hawnhekk tal-vjolenza domestika, pereżempju, li persuna ma jkunx qed jirrealizza li għandu problema, il-persuni maħbubin tiegħu, viċin tiegħu jibdew jiġbdulu l-attenzjoni u ma jkunx irid jaċċetta. U sfortunatament nisimgħu b'każijiet il-fondazzjoni li iva ikun hemm każijiet ta' abbuż anke fid-dar. Tewwis, kif wieħed jista' jfittex l-għajnuna jekk forsi mhux hu, mhux qed jirrealizza li għandu din il-problema, forsi għalih minn għalih li qed jikkontrolla, x'ħafna minnhom hekk jgħidulek u le jiena kapaċi nieqaf. Pereżempju jien waħda mill-affarijiet li ma naqbilx magħha xejn u ngħidha pubblikament li jkun hemm ATM machines viċin fejn tilab. Jiena naħseb li dawk huma affarijiet li qed tinstiga li inti tmur faċli tiġbed il-flus. Jiena naħseb li għandhom ikunu daqsxejn imbedin minn postijiet fejn wieħed għandu jilab. Għaliex tista' jkun il-każ li inti u spiċċaw li ma rbaħx mela ħammu nerġa' nġib. Ġifieri xi ħaġa illi għalkemm it-tik limit kemm tiġbed ngħidu hekk, però xorta naħseb li hemm bżonn li jkunu daqsxejn separati minn xulxin. Kif wieħed għandu jfittex l-għajnuna jekk jiena omma qed nara t-tifel, jekk jiena mara qed nara li r-raġel tiegħi dejjem il-problema x'nista' nagħmel. U qed nsemmi forsi s-sess maskili, is-sess femminili wkoll f'dan is-sens. Ekku, il-problema tal-lob varja fl-etajiet, l-għajnuna qiegħda hemmhekk. Is-soċjetà tipprovdi l-għajnuna, il-fondazzjoni lob responsabbli tipprovdi l-għajnuna permezz tal-call center tagħha 1777, mhux permezz tal-call center biss imma persuna tista' taċċessa il-website tagħna www.rgf.org.mt, bottom right hand corner għandha l-option ta' chatline fejn persuna flok iċċempel jekk tħossha mistħija li ċempel nirrepeti li dan huwa servizz anonimu free of charge u tinżamm il-konfidenzjalità assoluta mill-istaff tagħna imħarreġ sena sħiħa. Il-call center tagħna huwa servizz miftuħ 24 siegħa kuljum. Jekk persuna tħossa li għandha problema, tinduna li għandha problema u tinduna li għandha bżonn l-għajnuna, dawk huma żewġ passi importanti immens. Diffiċli ħafna imma importanti immens. Jekk persuna tħossa skomda li ċempel, tista' wkoll tiċċettja magħna through il-website tagħna li għadni kif semmejt u tirċievi l-għajnuna kollha neċessarja. Għamlu kuraġġ, l-għajnuna qiegħda hemmhekk, ċemplu 1777. Grazzi ħafna Kejn Sajd, naturalment aħna maħniex ngħidu illi min imur jilab ftit bingo jew jilab xi żewġ numri tal-lottu qiegħed f'xi vizzju tal-lob. Qed nitkellmu fuq min anke l-flus jaħraqhom fil-lob u ma jħallix flus mbagħad għall-familja. Ġifieri dak waħda mill-bżonnijiet li wieħed għandu jfittex dak in-numru 1777. Nagħlaq billi naċċenna li llum it-tfal u żgħażagħ tagħna huma mdawrin bil-lob elettroniku, noqogħdu attenti meta jkunu anke fuq il-mobile, fuq l-internet għaliex illum sempliċement PIN number u Visa card jew xi kard oħra tista' tħallas online u tilab kemm trid. Ġifieri noqogħdu attenti nżommu daqsxejn għajnejna wkoll fuq dawn is-sitwazzjonijiet. Grazzi ħafna Kejn. Grazzi ħafna lilek. Mela qabel ma nmorru għal ftit riklami ser ngħaddu wkoll għal dan il-feature qed inwasslulkom anke bl-għajnuna ta' Novartis.